Pajjiżna qed jirreġistra l-akbar konnettività bl-ajru li qatt kellu fl-istorja minn u lejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Dan qed iseħħ permezz tal-istrateġija mfassla mill-Ministeru għat-Turiżmu l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA fejn il-mudell turistiku lokali qed jattira iżjed turisti ta' kwalità ogħla matul is-sena kollha. Min informazzjoni li kiseb One News jirriżulta li bil-kontra ta' pajjiżi ġirien Ewropej, 99% ta' turisti li jridu jżuru l-Gżejjer Maltin jaslu permezz tal-ajru. Minkejja tali żvantaġġ ġeografiku kull ma jmuru evidenti li Malta qiegħda dejjem issaħħaħ il-konnettività bl-ajru. Dan jiġduh anka lat ta' linji tal-ajru minn madwar id-dinja bejn dawk prinċipali u oħrajn low cost li qed jażlu li operaw titjiriet minn u lejn pajjiżna. Eżempji ta' dan huma l-aħħar żidiet tal-linji tal-ajru Aer Lingus tal-Irlanda u dik Daniża l-SAS. L-Aer Lingus se tibda topera titjiriet minn Dublin għal Malta 3 darbit fil-ġimgħa minn Ottubru li ġej. Permezz ta' din iż-żieda Malta se żżid il-konnettività tagħha b'mod indirett mal-fuq minn 17 l-ajruport fl-Istati Uniti u l-Kanada, fost l-oħrajn minn barra it-tramuntana tal-Ewropa. Din il-ġimgħa tħabbar li minn Marzu tas-sena d-dieħla il-linja tal-ajru SAS Scandinavian Airlines se tkun qiegħda tintroduċi titjira diretta minn Copenhagen fid-Danimarka għal Malta darbtejn fil-ġimgħa. Għal din l-aħbar il-Ministru responsabbli mit-Turiżmu Clayton Bartolo qal kif inhu ċar li permezz tal-Istrateġija Nazzjonali pajjiżna qed jimxi lejn turiżmu ta' kwalità ogħla u sostenibbli matul is-sena kollha.